Milodum Alinu Ishem Shtid Jmil Tawitcher Inti Semah Lil Khalin Isel Mulem Lart Vissema Kol Filodum Lolal Sin Leyani Zekhair Alishin Tal Hayastit Seta Fik Ilchnina Int Fawarata Khurjin Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Lum sejrin namlu t-tifkira Santa Marta. Ġesu daħal fraħal u waħda marra jisima Marta laqetu għanda ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa kif inhu xieraq narblu ftit il-kuxjenza tagħna, nitolbu maħfra sinċira lil Alla u nweduh li nwarbu kull ħażen li jista' jfixkilna fil-mixja tagħna lejh. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-klim, bil-emil, bil-ħallejt mirjieti, ħtijatijaj, bl-ikbar ħtijatijaj. Għalek nitlob li l-imqazza Marija dejjem verġni, l-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti li titolbu għalija lil-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-nobitna jwassanna għal-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, nitolbu. Til-Quddis jab suffraġġju tal-mejta ċetta xwireb. O Alla ta' dejjem tista' kollox, ibnek Ġesu oġbur Santa Marta tilqgħu bil-qalb, bit-talb tagħha tina li naqdu bil-fedeltà lil ħutna kollha fi Kristu biex inti tilqana għandek fis-sema bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jexwi jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżiż, ejjew inħobbu l-xulxin għax l-imħabba ġejja minn Alla. U kull min iħobb u mwielet minn Alla u jaraf lil Alla. Dak li ma jħobbx ma rafx lil Alla għax Alla huwa mħabba. B'dan deret l-imħabba tal-Alla fina għax Alla bagħat lill-Ibnu l-waħdini fid-dinja biex ngħixu bih. U hawn qiegħda l-imħabba mhux għax aħna ħabbejna lil Alla imma għax ħabbna u bagħat l-Ibnu biex ikun ta' tpattija għal nubietna. Eżiż, jekk Alla ħabna daqshekk, aħna wkoll għandna nħobbu lil xulxin. Lil Alla għadu ħadd ma rah, imma jekk inħobbu lil xulxin hu jagħmar fina u b'imħabbtu issib il-milja tagħha fina. B'hekk nafu illi aħna nagħmru fih u hu fina għax tagħna sehem mill-Ispirtu tiegħu. Aħna rajna u ngħidu xhieda li l-Missier bagħat l-Ibnu s-Salvatur tad-dinja. Kull min jistqal li Ġesu u l-Iben tal-Alla, Alla jagħmar fih u hu f'Alla. Waħna għarafna l-imħabba li Alla għandu għalija u hemm minnija. Il-kelma tal-mulej. Sar responsorjali u ngħidu fl-imkien ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Kull ħin imbierek il-mulej, tifħiru dejjem fuq fommi, bil-mulej tiftaħar ruħi, jisimgħu l-fqajrin u jifirħu. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. X'għandu il-kobor tal-mulej miegħi,
ħanollu ismu fl-imkien. Jien fittixt il-mulej u weġibni u minn kull biża tiegħi ħelisni. Fl-imkien ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ħarsu leħ u jiddi bil-ferħ biċkom u ma jkollkomx għax tistħu. Dan il-fqajjar sejjaħ il-mulej u semgħu u mid-dwejjaq tiegħu kollha ħelsu. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. L-anġlu tal-mulej jassess madwar dawk li jibżgħu minnu u jaħlishom. Ippruvaw u taraw kemm hu twajjeb il-mulej ħin il-bniedem li jiskemm fih. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ibżgħu mill-mulej għad-disin tiegħu xejn ma jonqsu min jibża minnu, is-setana jiftakru u jbatu l-ġuħ. Min ifittex il-mulej xejn ma jkun jonqsu. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Nqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja. Jiena d-dawl tad-dinja jgħid il-mulej. Min jimxi warajja ikollu id-dawl tal-ħajja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Għarem l-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien ħafna lut kienu ġew għand Marta u Marija biex ifarġuhom minħabba ħuhom. Kif mela semet li kien ġej Ġesu, Marta ħarġet tilqgħu, iżda Marija baqgħet id-dar. Marta qalet lil Ġesu mulej, kieku kont hawn hija ma kienx imut. Imma wkoll issa jiena naf li kull ma inti titlob lil Alla Alla jagħtihulek. U Ġesu qalilha, ħuk jerġa' jqum. Qaltlu Marta, jiena naf li jerġa' jqum fil-qawmi mill-imwiet fl-aħħar jum. U qalilha Ġesu, jien u l-qawmi u l-ħajja, kull min jemmen fija u koll jekk imut jgħix, u kull min jgħix jemmen fija dan ma jmut qatt. Temnu inti dan? Iva mulej weġbitu, jiena nemmen li inti l-Messija li bent Alla dak li ġie fid-dinja. Il-kelma tal-mulej. Namlu sib qasir. Mela din is-silta għandha waħda mid-definizzjonijiet mill-aktar qosra li Ġesu jagħtina tiegħu innifsu. U li San Ġwan jgħidilna li Ġesu għal-qawmien u l-ħajja. U għal-qawmien għaliex ir-rebħa tiegħu fuq il-mewt hija l-kawża tal-qawmien tal-bnedmin kollha. Għalhekk il-bnedmin aħna l-insara qatt inqumu bħalma qam huwa stess. U allura il-miraklu li għamel meta qajjem lil Lażru Ġesu mill-mewt u sinjal tas-seta ta' Kristu li jagħti l-ħajja lin-nies. U allura permezz tal-fidi f'Ġesu Kristu li qam mill-ewwel minn fost il-mejtin, in-nisrani huwa ċert li ġurnata se jqum ukoll bħalma qam Kristu. U naturalment għal min jemmen il-mewt hija sempliċement pass għal ħajja ta' dejjem. Il-bidla tad-dar fil-qegħdin hawnhekk fid-dar tagħna, wara din il-ħajja aħna sammorru fid-dar tal-mulej. U għalhekk il-mistoqsija din lil kull nisrani, nemmen fil-ħajja ta' wara l-mewt jew nagħmel bħal dawk il-boloħ li jgħidulek wara l-mewt m'hemm xejn. Wara l-mewt tiġi il-vera ħajja, il-vera ħajja. U għalhekk din hija t-talba li nagħmlu l-mulej Ġesu dalgħodu, għajjimna għal ħajja li ma tintemm qatt. U l-ħajja li ma tintemm qatt hija id-gawdija li aħna ngawdu fil-ġenna. Għalhekk iżis nagħmlu kuraġġ biex naħdmu iktar għal-mulej, mhux biss naħdmu għalina nfusna, imma naħdmu kollha għal-mulej biex ikollna ħafna merti fidejna biex nidru qudiemu jarafna
u jgħidilna dik is-sentenza tant sabiħa, bravu serf tajjeb u fidil, tal-li kont fidil fil-ftit sa nqedek fil-wisq, ejja miegħi issa fil-glorja tal-ġenna. Bil-wieqfa. Ħuti eżis li tilqa' u tisma' u taqdi lil-mulej huwa dak li jagħti sens lil ħajja tagħna nisranija. Nitolbu li jkollna l-istess atteġġjament li kellhom l-aħwa ta' Betanja meta Ġesu kien jgħaddi id-dar tagħhom biex jistrieħ magħhom għalhekk ngħidu, żommna fis-servizz tiegħek mulej, żommna fis-servizz tiegħek mulej. Sabiex il-bnedmin kollha jsibu fil-Knisja dar miftuħa beraħ fejn iħossuhom milquha u maħbuba bħalma kienet id-dar ta' Betanja għal Ġesu nitolbu, żommna fis-servizz tiegħek. Sabiex il-mexxejja tal-popli jħabirku ħalli fid-dinja kulħadd ikollu saqaf fejn jistken nitolbu. Sabiex dawk li m'għandhomx dar fejn joqogħdu isibu min jilqagħhom u jaqdihom bl-istess imħabba li bija Marta kienet tilqa' għandha lil Ġesu nitolbu. Sabiex il-laqgħa tagħna ma' Ġesu fil-kelma u fl-Ewkaristija bħal Marija tallimna infittxu dak li jibqa' l dejjem nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu t-talba personali tagħna. Atina mulej li kull ma nagħmlu jkun ta' ġieħ għalik u ta' għajnuna għal ħutna fil-bżonn sabiex nagħtu xhieda tal-fidi u t-tama tagħna f'ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem. bil-ħajja tal-għaġeb tal-qaddis intijek,
inti dejjem timla l-Knisja b'qawwa ġdida u tagħti lilna xhieda sħiħa ta' imħabbtek. Inti tħeġġiġna bl-eżempji sbieħ tagħhom u tilqa' talb li dejjem jagħmlulek għalina ħajseħħal kollox il-pjan tiegħek ta' salvazzjoni. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismertu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smewiet. Qaddis tassew inti mulej inti lajn ta' kull quddusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi, Walla tiegħi, jiena nħobbok u nadurak. Ekku kol wara li klan ħal-kalċi, reġraddi l-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu bixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi, Walla tiegħi, jiena nħobbok u nadurak. Kristus mintit, Kristus tajnat, Kristus inti. Danu l-misteru tal-fidi u l-mulej u għam minn bejn l-imwieta xu l-mulej kull irkoppa temil kull il-sin jistqar Ġesu hu il-mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljum, mal-Isqof tagħna Anton u mal-isqfijiet kollha u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek ċetta xwiereb li jogħġbok isejħilha għal għandek minn din id-dinja. Għamel kifija bil-mamudija mietet fibnek u bħal ibnek, ekku kol fibnek u bħal ibnek, tirxox tal-ħajja. Ftakar u kol fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kolla, niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi tana u f'dawk l-irwieħ li m'għandhomx min jitlob għalihom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzom Malla Marija, ma' San Ġusep Żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha,
li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missieli tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-missierna. Ngħidu flimkien, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħinana tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna se tqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħajja. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja dan l-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu li għalinna. Jienu il-ħobs ħaj li nżel mis-sema. Min jiekol minn dal-ħobs jgħix għal dejjem. Ħen dawk li jersqu lejh u jirċevuh mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem.
Bil-wieqfa ngħidu 3 Avameliet il-Madonna għal paċi fid-dinja. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Nitolbu. Irċevejna mulej il-ġisem imqaddes bid-demm mażista ibnek il-waħdini. Għamel li din itqarbina tenna ninfatmu mill-fruwat tal-art biex fuq l-eżempju ta' Santa Marta inħobbuk dejjem iżjed minn qalbna, ħanaslu filena bla tmiem tad-dera tiegħek fis-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej maku. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Infaħru lil Marija, tal-Alla u tal-bnedmin, nannula li zbaħanja bil-fer taqlub safin. Marija ħanina min qalbna nitolbuk, għallimna dejjem iżjed ta' wliedek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.